L-Europarlamentari Daniel Attard iltaqa' mal-komunità Iranjana f'pajjiżna. Dr. Attard li hu l-Viċi President tad-Delegazzjoni tal-Parlament Ewropew għal relazzjoni mal-poplu Iranjan qal li fi Brussell għaddew numru ta' riżoluzzjonijiet biex jiddaħħlu sanzjonijiet fuq il-pajjiż. Fost dawn kien hemm waħda fl-aħħar plenarja fi Strasburgu fejn kien hemm vot qawwi favur il-poplu Iranjan. Dr. Attard sostna li dawn is-sanzjonijiet fil-Kunsill Ewropew hemm pajjiżi li għadhom kontrihom. Nappella lill-Kunsill Ewropew biex jalinja l-pożizzjoni tiegħu ma' dik tal-Parlament Ewropew ħalli l-Unjoni Ewropea tkun tista' taġixxi. Importanti però fuq kollox li nkunu konsistenti. Ma jistax ikun illi fuq l-Iran ikonna lingwa nitkellmu mod u mbagħad fuq dak li għaddej f'Gaza nitkellmu mod ieħor, fuq dak li għaddej fil-Venezuela nitkellmu mod ieħor, u fuq dak li għaddej Greenland ikonna lingwa oħra. Irridu nkunu konsistenti biex nkunu kredibbli. Wan jiskellem ma' Iranjan li qed jgħix f'pajjiżna li tenna kif l-aħħar li tkellem ma' qrabatu kien qabel bdew il-protesti tal-aħħar ġimgħat. I had communicated with my family, immediate family, back in December, unfortunately, because, as you know, the means of communications are shut down in my country. And I really am very worried for the suffering that there's going on, basically, in my own country, and I hope that this situation will be solved as soon as possible. Daniel Attard sostna li għandu jkun hemm tranzizzjoni ta' paċi għalkemm dan il-pass li milli jidher diffiċli jseħħ. Sa dan it-tant il-Kumitat Permanenti dwar l-Affarijiet Barranin u Ewropej tal-Parlament Malti ikkundanna bla ebda riserva l-oppressjoni u l-qtil ta' eluf ta' ċittadini Iranjani wara li segwa dak li seħħ fil-pajjiż fil-ġimgħat li għaddew. Il-Kumitat Permanenti esprima solidarjetà mal-poplu Iranjan li għandu id-dritt li jkollu aspirazzjonijiet li jgħix fil-paċi, fid-demokrazija, fil-libertà u b'rispett sħiħ ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem.